Moviment Laburista jibqa' jemmen li iben u bint minn int, il-pajjiż dejjem se joffrilek l-opportunità li timxi l qudiem. Saħaq dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fl-aħħar programm ta' X-Ray fuq One għal dan l-istaġun. Hawnhekk Dr. Bela tkellem dwar il-miġja tiegħu fil-politika sissa. Waqt li rakonta kif missieru l-President Emeritu George Bela twilet f'remissa, iżda dak iż-żmien bil-miżuri tas servizzi soċjali li għamel il-Prim Ministru Dom Mintoff ingħataw saqa' fuq rashom. Dr. Bela spjega kif dik kienet waħda mill-bidliet ta' gvernijiet Laburisti li xprunatu jibda l-mixja tiegħu fil-politika. Fil-fatt fl-elezzjoni tal-1996 għalli kienet l-ewwel toma għalih f'sem attiv fil-Partit Laburista. Min hemm il-ħidma tiegħu ma waqfitx u għadu jaħdem biex fl-aħħar mill-aħħar dejjem jara is-suċċess tan-nies. Tħaddet man-nies u tħaddet mal-investituri xejdulek. Ftit attraw sentiment ekonomiku pożittiv u taħol inta xogħol kif raw bħalissa. Il-ħol inta xogħol li għamilna bħalissa inkredibbli. Is-sentiment pożittiv li hemm barra bħalissa huwa inkredibbli. Għaliex? Għax qed nagħtu kuraġġ in-nies biex noqogħdu naqtawlhom qalbhom u ngħidulhom għax hemm l-inkwiet barra, iva, hemm l-inkwiet barra dak nilqgħu ħafna. U n-nies jiffokaw fuq is-suċċess, u s-suċċess huwa tan-nies mhux tiegħi, is-suċċess huwa tan-nies. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-bidliet kbar li ġab Gvern Laburista mill-2013 lil hawn, fosthom fl-ekonomija, ix-xogħol, id-drittijiet ċivili u ħafna iktar. Mistoqsi dwar il-manifest elettorali int Malta u tenna li l-iktar miżura għal qalbu dik li tkompli tgħin persuni b'diżabilità. Jiġifieri dik li saleta ta' 18-il sena se nerfgħu il-pis kollu tat-terapija fuq spallejn il-Gvern. U mbagħad minn 18 sa 23 ikun hemm dik il-somma tal-1,000 € biex tagħmel tajjeb għat-terapija, ma mbagħad l-isbaħ parti forsi minn dik kollha minn 23 l quddiem li fil-waqt li sallu mill-ġurnata kien hemm sfidi li kienu qed jintrefgħu mill-ġenituri. Illum se jkollok programm li huwa custom made mibni madwar il-ħtiġijiet tal-wilt. Waqt il-programm il-Prim Ministru tkellem dwar il-familja tiegħu ma' Lidja u Georgia May u rrakkonta mument ta' sorpriża waqt il-kampanja elettorali fejn l-ewwel darba kienet martu Lidja stess li introduċietu fuq il-palk fuq il-fosos tal-Furjana. Jiena qiegħed fil-ġemp tal-palk u l-ewwel darba li qatt smajt dak id-diskors jiġifieri kien. Hija r-realtà ta' dak li għexna f'daw l-aħħar snin u xekk tan-96 niftakarni l-palk kien armat in-naħa l-oħra ġifieri kien fejn il-Knisja ta' San Popolju. U dal-episodju li tirrakkonta Lidja u niftakarni Alfred Sand dak iż-żmien George Vella u missieri. Ġew kienu minn Għawdex, kienu ġew bil-helikopter għax kellhom meeting Għawdex u mbagħad ġew il-fosos. Imma dak li rrakkontat Lidja u xekk huwa li għexna f'ħajjitna u meta semmit lil Georgia jiena kull ġurnata dejjem ngħid fid-deċiżjonijiet li nieħu. Kieku jien kelli noħodhom individwalment tal-Georgia, kif noħodhom? U bl-istess mod noħodhom kollettivament tal-pajjiż. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru aċċenna li din il-leġislatura se tkun waħda b'ħidma ma taqta' xejn biex kull ħolma li għandhom iċ-ċittadini Maltin u Għawċin tkun tista' issir realtà. Nemmen li tkun l-aqwa waħda tal-Partit Laburista għaliex huwa ċar sa mill-ewwel sigħat tal-leġislatura kemm għandna l-grinta u l-enerġija biex naħdmu dik hija kruċjali. Finna mill-Ministri, Segretarji Parlamentari, Grupp Parlamentari li telqu għalhom it-triq kulħadd determinat biex iġib id-differenzi. U l-bidliet u r-riformi, differenzi pożittivi fil-ħajja tan-nies dik intwerit sa mill-ewwel sigħat anke l-mod kif laqqajna l-Parlament fi żmien rekord wara l-elezzjoni ġenerali, kif laqqajt il-Kabinet propju 10 jiem wara r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali, ta' kollha messaġġi sottili illi bdew juru biċ-ċar lejn fejn irridu mmorru. Għandna l-esperjenza ta' kif tmexxi, mexxejna fl-iktar ċirkostanzi li huma diffiċli ġifieri jekk tgħid li hemm l-ingredjenti kollha biex din nagħmluha leġislatura b'saħħitha sanna wkoll manifest li huwa ambizzjuż ħafna.